Permezz ta' netwerk internazzjonali li pajjiżna għandu bl-ambaxxati u konsolati, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ se jkompli jaħdem biex jippromuovi aktar lil Malta bħala destinazzjoni għan negozju, investiment, turiżmu, edukazzjoni, servizzi mediċi u ħafna oħrajn. Dan qalu l-Ministru Carmelo Abela waqt id-diskors tiegħu fil-bidu tal-laqgħa annwali tal-Ambaxxaturi. Laqgħa li qed issir bejn l-Erbgħa u l-Ħamis u li qed issir fiċ-Ċentru tax-Xjenza Interattiva l-Esplora. L-istess netwerk se jkun qed jgħin biex jinstabu metodi ġodda kif ikunu żviluppati s-swieq barranin eżistenti fil-waqt li jinfetħu oħrajn ġodda. Ħidma li fost oħrajn se tinkludi l-kollaborazzjoni ta' Trade Malta. Il-promozzjoni tal-kummerċ diġà kienet qed issir fil-passat minn numru ta' ambaxxaturi, xi kultant b'impenn personali. Iżda issa din se tkun iktar koordinata kif spjegat id-direttur fi ħdan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Marija Camilleri Kallejja. Dan ir-remit ħajġi strutturat b'mod differenti, b'mod iktar holistiku fil-Ministeru tagħna u il-Ministeru għandu l-impenn naturalment illi jara illi Malta timxi l-qudiem f'dan il-qasam ukoll, mhux biss dak ta' relazzjonijiet internazzjonali. Fil-laqgħa annwali ta' dis-sena, l-ambaxxaturi għandhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-Ministru l-ġdid tal-Affarijiet Barranin. Dan fil-waqt li bħal snin preċedenti isservi biex tkun analizzata is-sitwazzjoni preżenti. Din il-laqgħa ssir sabiex wieħed ikun jista' jieħu stok tas-sitwazzjoni tal-aħħar sena li tkun għaddiet, fil-fatt kull sena ssir f'dan iż-żmien appuntu meta ikun deħel is-sajf u wieħed ikun ra sena sħiħa ta' ħidma. Fost il-ħidma li se tkun diskuss hemm proprju r-riżultati miksuba waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Presidenza li ntemmet fl-aħħar ta' Ġunju u li kienet deskritta bħala suċċess, hekk kif kienu ffirmati r-rekord ta' 20 liġi. Camilleri Kallejja żiedet tgħid li fuq l-aġenda hemm ukoll ir-riforma fi ħdan in-Nazzjonijiet Magħquda. Ħajkonna wkoll diskussjonijiet oħrajn rigward il-United Nations, ir-riforma tal-Kunsill ta' Sigurtà fil-Nazzjonijiet fi ħdan il-Ġnus Magħquda. Dik ukoll hija diskussjoni importanti għaliex il-qudiem Malta tixtieq li tieħu rwol iktar importanti fih dan il-ġnus magħquda. B'hekk fuq jumejn sħaħ dawk li jxejru l-bandiera Maltija madwar id-dinja se jkunu qed iħejju l-programm tagħhom għaż-żmien li ġej.